Oktavo, il-pjattaforma għal-qari tippreżenta Qari għal-qalbi. L-ewwel sistema diġitali ta' kotba bil-Malti għat-tfal. Qari għal-qalbi tipprovdi għodot utli għall-għalliema u għall-istudenti. L-istudenti jiġu assessjati biex jinstabilhom il-livell tal-qari tagħhom u jiġu ppreżentati b'kotba adattati għalihom. Il-livelli kif approvati mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu huma definiti permezz ta' skala ta' kuluri. Dan kollu jiffaċilita tagħlim differenzjat skont il-ħila partikolari tal-istudenti. Għaldaqstant, l-istudenti jieħdu gost jaqraw u jrawmu fihom l-imħabba għall-qari. Oktavo tipprovdi bosta karatteristiċi interattivi li jiffaċilitaw l-aċċessibilità. Fosthom, għażla ta' tipa skont il-gosti ta' tfal, inkluż tipa maħsuba l-istudenti li għandhom id-disleksja. Isien differenti ta' tipa. Spazji varji bejn il-linji fit-test. U għażla ta' kuluri fl-isfond. Il-kotba kollha jinkludu l-awdjo biex l-istudenti jkunu jistgħu jisimgħu l-qari tat-testi b'mod espressiv. Bla ma qalet xejn, marret fil-kamra tas-sodda, neħħiet il-lożor u s-saqqu minn fuq is-sodda u poġġiet biżella fin-nofs. Għall-edukaturi, is-sistema tipprovdi fost l-oħrajn rapporti li joffru informazzjoni u statistika dwar il-kotba moqrija u aċċessati mill-istudenti. Qari għal-qalbi. Qari li jikber miegħek.